il-ħamis ta' 17 il-ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 13, versi minn 47 sa 53. Tixbaħ ukoll is-saltna ta' Smewiet lil xibka mitfuqa l-baħar li fija jinġabar minn kollox. Meta tintela itellawha x-xatt u joqogħdu bil-qiegħda jiġbru fil-kannestri dak li jkun tajjeb u jarmu l-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja. L-anġli joħorġu jifirdu il-ħsiena mill-ġusti u jixħtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Kollu fimtuh dan? Iva qalulu. U qalilhom għalhekk kull kittieb li jkun sar dix-xiklu tas-salb ta' Smewiet jixbaħ lil wieħed sit li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdid u sew il-qadim. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'qed jgħidilna Ġesu dwar is-salbna ta' Alla b'dawn it-tixbijat? Fi żmien Ġesu l-aktar metodu komuni biex jaqbdu l-ħut kien li jitfgħu xibka fil-baħar mod manwali, jew max-xatt u mbagħad ikaxkruha għal fuq l-art, jew inkella fil-fond meta joħorġu bid-dgħajsa. Filwaqt li d-dgħajsa tkun miexja, ix-xibka kienet tintefa' l-baħar u fija kien jinqabad kull tip ta' ħut. Normalment kien hemm bżonn ta' numru ta' rġiel biex itellawha u jwassluha sax-xatt. X'inhu l-punt ta' Ġesu hawnhekk? Bħalma x-xibka tiġbor fiha kull tip ta' ħut, hekk il-Knisja hi l-istrument ta' Alla biex tiġbor fiha lil kull min irid jidħol fiha. Bħalma x-xibka ma tiddiskrimina l-ħadd, hekk il-Knisja ma tiddiskriminax bejn it-tajjeb u l-ħażin, dawk li huma utli jew dawk li mhumiex. Is-salbna t'Alla hi miftuħa għal kull min irid jaċċetta. Imma qatt jasal iż-żmien tas-separazzjoni fl-aħħar jiem, meta l-anġli jibagħtu it-tajbin u lil-ħsiena għad-destinazzjoni rispettiva tagħhom. Dmirna hu li niġbru u nilqgħu lil kull min jiġi. Alla fl-aħħar taż-żmien jagħti lil kulħadd dak li ħaqqu skont emilu. Alla joffri t-teżor tas-salbna tiegħu lil kull min jemmen. Inta ħdem ma' Alla u għal Alla biex tikber is-salbna tiegħu hawn fuq l-art. Mulej, kabbar fija x-xewqa tiegħi li nservik kif titlob minni int. Għamilni strument għal qadi tiegħek biex is-salbna tiegħek tkompli tiġbor fija lil kull min hu imsejjaħ u sa ma ssir il-għażla bejn it-tajjeb u l-ħażin nitolbok mulej biex timla lil qalbi bħerqa għalik, ħalli dakinhar jien ikolli l-barka eterna li nħares lejn il-wiċċ tiegħek u li ngħix miegħek għal dejjem fil-ġenna. Amen.